Qarim l-Evanġelju skont sa Matteo. F'dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet ixtieħed f'riġlieh u qallu: Binti, issa għadha kemm mietet, imma int ejja qiegħed idejk fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar ħdejh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12-il sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm resqet leh minn wara u messitlu t-tarf tal-libsa għax bejna u bej ruħa qalet: Imqarja kien miss il-libsa tiegħu nfieq. Ġesu dar le maħa u qalilha: Għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap, Ġesu rad daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: Warbu għax it-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħqu bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħal qabatit it-tifla u din qamet u din l-aħbar xterdet ba' dak il-pajjiż kollu.